Ġemma kbira ta' nies attendiet fis-sala ta' Rialto f'Bormla l-ħadd filgħodu biex tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat fl-okkażjoni tal-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid. F'diskors realistiku ta' viżjoni li ħares lejn il-kisbiet iżda wkoll lejn l-isfidi li għandu qudiemu pajjiżna, Muscat tkellem dwar ta' sfidi li ilhom is-snin biex jiġu indirizzati, fosthom is-sigurtà fit-toroq u l-infurzar fil-pajjiż. Fil-messaġġ tiegħu spikka wkoll id-diskors dwar l-għaqda. Fakkar f'dak li għadda minnu fl-imkien ma' familtu qabel l-aħħar elezzjoni bis-sejri fabbrikati li l-poplu wera biċ-ċar li m'hemmx. Madankollu stqar li l-gvern mhux se jimxi biqrusa u se jwettaq dak li jippritka. Kien hawn li ħabbar id-direzzjoni li tal il-membri parlamentari laburisti biex it-tlieta li ġej jivvutaw favur in-nomina ta' Simon Busuttil fil-Parlament Ewropew. Muscat tkellem dwar is-suċċess ekonomiku kbir li kiseb pajjiżna, b'ekonomija li qed tikber 3 darbiet iżjed minn ta' pajjiżi oħra Ewropej. Qal li dan qed iġib sfidi lill-gvern li mhux se jeddejjaq jaffronthom bħal dik tal-immaniġġjar tal-iskart. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-aħħar elezzjoni ġenerali fejn qal li minkejja li l-gvern seta' baqa' jmexxi għażel li ma jigranfax mas-siġġu tal-poter u jeleb l-inċertezzi. Għażel li jippreżenta ruħu għal ġudizzju tal-poplu u spjega tajjeb u l-ħażin ta' dan il-gvern. Qal li n-nies dan femuhu apprezzawh u kien għalhekk li l-Partit Laburista reġa' kabbar id-distakk. Xejjen dak li kien jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qabel l-elezzjoni, dik li l-kumpaniji se jippakkjaw il-bagalji jekk jitla Gvern Laburista. U qal li l-unika wieħed li qed jippakkja l-bagalja huwa Simon Busuttil. F'diskors ta' mexxej nazzjonali Muscat qal li l-poter li ġie fdat fidu se jkun qed jissarraf għal żminijiet aħjar. Il-poter li fdalna l-poplu nużawh aħjar minn qatt qabel. Nużawh biex intejbu l-ħajja tan-nies. Nużawh biex verament nuru d-differenza li nistgħu nagħmlu. Jien nigarantilkom jekk naħdmu flimkien kif għamilna f'dawn l-4 snin, kif għamilna f'dawn il-mitjum, allura veru l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Nirringrazzjakom.